L-għażla ta' suċċessur biex jieħu post Sajmizzi bħala rappreżentant ta' Malta għaċ-Ċina hi miksija b'segretezza kbira. Il-Journal Times of Malta qal li l-Gvern permezz tal-Aġenzija tiegħu Malta Enterprise irrifjuta li jgħid kemm hemm nies li applikaw għall-istess kariga wara li l-mara tal-Ministru waqfet mill-irwol tagħha wara 3 snin. Il-mara tal-Ministru Konrad Mizzi, Sajmizzi, damet 3 snin sħaħ titħallas 13,000 euro fix-xahar mit-taxxi tan-nies. Biex tiġġustifika l-paga tagħha, il-mara tal-Ministru kienet qaltilna biex niġġudikawha fuq dak li tagħmel. It's judged on me what I do for you. Skont The Times fl-4 ta' Novembru li għadda għalqu l-applikazzjonijiet għal rappreżentant tal-Malta Enterprise fiċ-Ċina, iżda l-istess aġenzija tal-Gvern ma tridx tgħid kemm applikaw nies. L-applikazzjonijiet kienu ġew reklamati b'mod pubbliku għal kollox bil-kontra ta' dak li kien seħħ bil-mara tal-Ministru li kienet ingħatat l-irwol mingħajr sejħa għall-applikazzjonijiet. Minn dak li ġie rapportat fl-istess artiklu ta' The Times, issa jirriżulta li l-kandidat magħżul jista' jirċievi salarju anqas minn dak li kienet tirċievi l-mara tal-Ministru. L-unika darba li deret Sajmizzi f'Malta kien fil-konferenza tal-aħbarijiet li fiha l-Prim Ministru Joseph Muscat ħabbar dettalji dwar il-Huawei, kumpanija li suppost kellha tibda topera minn Smart City.